It-tweġiba tal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo biex jipprova jikkonsla li ma kinux żewġ terzi mill-għalliema mistoqsija li ma weġbux li jitilqu mill-professjoni tal-għalliema ma tantx niżlet tajjeb ma' Graham Sansone, kap eżekuttiv tal-Union tal-Edukaturi Professjonisti, il-UPE Voice of the Workers. Dak il-kumment kien kważi weġġani ħafna jiena li nara jiena li hemm din id-denial għal dawk in-nies li qed jitilqu xorta waħda mis-settur. Hija problema. Jekk aħna għandna porzjon mill-għalliema li jiġu gradwati mill-Università u mhux qed ikomplu, dik hija problema għas-soċjetà. Evarist Bartolo kien ammetta ma' Net News li terz tal-għalliema ma jagħżlux din il-professjoni li kieku jkollhom jerġgħu jagħżlu. 66% tal-għalliema tagħna mistoqsijin jekk jerġgħux isiru għalliema jgħidu iva. ċed tinkwita li dak it-terz li qed jgħidu lek lemma li ma jerġgħux ikunu għalliema. ċed tgħid żewġ terzi iva u terz le, mhux sajra ammont. Ekku. Però qasu żewġ terzi ma jridux u terz iridu. Min-naħa tiegħu, Sansone staqsa lill-Ministeru kemm qed jiggradwaw studenti bħala għalliema firxa wiesa ta' suġġetti. Hija problema kbira din illi meta inti għandek studenti li ma jgħidulekx għal suġġetti partikolari. Matematika ma ssibx illum ġurnata, ma ssibx inti għalliema. Tal-Malti hemm naqra eżjed. Imma hemm inti xjenza, hemm inti IT, qed imurrulek għal setturi oħrajn għax huma iżjed kompetittivi. Għalli issa sta għall-Ministeru li joħloq programmi u inċentivi biex mhux biss iżomm l-għalliema fis-settur iżda jħajjar aktar żgħażagħ jagħżlu l-professjoni. Sansone kienet wieġeb wara konferenza tal-aħbarijiet biswit l-Iskola Primarja tal-Kulleġġ Santa Clara f'Taslima, indirizzata minnu mid-Direttur tal-Iskejjel tal-Istat Rita Catania u mill-Kontrollur Finanzjarju Eżekuttiv George De Bono fl-okkażjoni tal-Jum Dinji għall-Edukaturi. Il-UPE żvelat ukoll kif l-edukaturi mħarġa biex jgħallmu lill-istudenti tal-programm ta' tagħlim alternattiv fil-Kulleġġ St. Thomas More fl-ġdid, magħruf aħjar bħala l-Iskola tas-Snajja, ġew ngaġġati bħala ħaddiema self-employed mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Għandek ukoll inti edukatur kif tissemmi inti ħaddiema mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni u tax-xogħol fejn dawn inti qegħdin inti fuq bażi self-employed sadejt u dawn inti jkunu tħallsu inti bil-1165 is-sija. Dan meta l-edukaturi lanqas igawdu minn benefiċċji bħal ħaddiem oħrajn. Dawn inti fil-żmien il-festi ma jitħallsux. Fi żmien inti li jkun inti morda ma jitħallsux. U qed mistħija li Dipartiment tal-Edukazzjoni u tax-xogħol jippermetti li dawn il-kundizzjonijiet ikunu mogħtija l-edukaturi hija tal-mistħija wkoll illi konna aħna ħaddiema bħal dawn illi fl-aħħar mill-aħħar il-kuntratt tagħhom mhuwiex denju. U dan suppost fejn għandek inti Ministeru illi qed jagħti ta' eżempju u suppost il-role model tal-employers li jagħmlu hemm barra. Huma lmentaw kif l-għalliema tikollhom jonfqu parti konsiderevoli mill-paga biex l-istudenti jkollhom il-klassijiet imsebħa mingħajr ma saħansitra jiġu kumpensati mill-Gvern minkejja li numru tal-klassijiet mhux deni biex isir it-tagħlim.